מחבובין הותי פי קריסטו מלטין יאוצ'ין Il pace macom. Eżis uliedna, bħal maħna dejjem hemm minna l-nawfraġġju u l-miġja tal-Apostlu missierna San Pawl fostna ma seħħawx kombinazzjoni hekk illum inħossu li żjara pastorali fostna tal-Papa Benedittu XVI tista' tkun providenzjali għal pajjiżna. Lil Maltin u lil Lawċin ta' 2000 sena ilu, Pawlu, permezz tal-predikazzjoni tiegħu u tal-waqfa tiegħu fil-Gżejjer tagħna, laqqaħħom ma' Ġesu Kristu u permezz tal-Evanġelju nissel it-tama nisranija fi qlubhom. Quddiem din iż-żjara tal-Papa fostna u biex din il-ġrajja ma tkunx ċerimonjali biss, ikun tajjeb nieqfu u nistaqsu. Fejn qegħdin bħalissa fil-fidi tagħna? U fiex qed jissarraf l-Evanġelju li rċevejna tant żmien ilu u li l-istorja sawar l-identità u tradizzjonijiet tagħna. Aħna m'għandniex dubju li jekk niftħu qalbna għal din l-okkażjoni jista' jkun għalina mument ta' grazzja li wettaqna u jsaħħaħna fil-fidi. Bħala isfijiet ta' dawn il-Gżejjer, dan l-aħħar sikwit tlabnikom tiqfu ftit u tixtarru sewwa l-għażliet li bħala Knisja u bħala soċjetà għandna qudiemna llum. Pietru lill-ewlenin insara kien talab minnhom li jkunu dejjem lesti li jagħtu tweġiba lil min jistaqsihom ir-raġuni tat-tama li għandhom. M'hemmx dubju li s-suċċessur ta' Pietru biż-żjara tiegħu ser jitlobna xi ħaġa simili. Iktar u iktar illum meta qegħdin f'dinja li sikwit titlobna nagħtu raġuni għat-twemmin tagħna. Aħna konvinti li l-Papa mhux biss bil-kelma li ser jaqsam magħna, imma wkoll bl-ispiritwalità tiegħu jista' jqajjem ħafna mistoqsijiet fina u fostna dwar Kristu u l-messaġġ tiegħu. Aħna nħeġġu lil kulħadd, kemm lil dawk li qed jagħmlu mixja ta' fidi, kemm lil dawk li huma matna taħt it-toqol tad-dubji tal-fidi, biex jagħtu widen għall messaġġ tal-Papa u ma jibżawx iħalluh jisfidhom biex ikomplu jfittxu u jagħmlu domandi dwar il-messaġġ ta' Kristu.